Il-kittieb Annibale Preca ħareġ kotba f'ġeneri differenti, kemm bil-Malti kif ukoll bit-Taljan. It-tim tagħna ltaqa' mar-riċerkatur David Agius Muscat sabiex jitkixxef dwar dan l-awtur Malti. Annibale Preca twilet fl-1832 u miet fl-1901. Kien għamel xi snin jgħallem l-iskola primarja tal-Mosta, però mbagħad waqaf, ma baqax jgħallem minħabba saħħtu u minflok beda jaħdem ma' kumpanija privata ma' ċertu is-Sur Paul Gallia. Tgħidli għaliex huwa importanti, fil-verità aħna lina dan mhux importanti, però darba minnhom kien sejjaħlu dan lil Annibale, dan is-sit ta' din il-kumpanija. U kien qallu isma' qallu jiena tkellimt mal-mara u aħna nixtiequk li tibda tgħallem lil-uliedna, kellhom 3 tfal daw. U Annibale Preca kien aċċetta li jsir it-tutur privat ta' dawn it-tfal, dawn it-3 tfal. Tifel minnhom dawn kien Alfons Maria Gallia, magħruf Alfons Maria Gallia. U stess mbagħad meta kiber daw kienu saru ħbieb ħafna u Annibale. Però meta kiber mbagħad Alfons Maria Gallia aħna nafuh bħala dak li waqqaf fil-Salesjani u Malta, kien bniedem ta' karità kbira, eċetera u xejn. U Alfons Maria Gallia kiteb darba minnhom illi kien bis-saħħa ta' Annibale, illi kien tgħallem il-Malti, kien tgħallem l-Ingliż, kien tgħallem it-Taljan, l-Ispanjol, il-Latin, kien tgħallem l-imħabba għall-kidba, għall-studju. Sewwa. Alfons Maria Gallia kien mbagħad ukoll ħareġ dak li aħna naħsbu kien l-iktar ktieb importanti għall Annibale Preca, Malta Kananea. Malta Kananea huwa ktieb li kiteb Annibale Preca u li ftit kliem dana kien ħaddan it-teorija li l-Malti ġej mill-Puniku. Ma kienx ħolqa Annibale Preca, din hija teorija qadima ħafna fil-fatt għal-Malti. Annibale Preca kien wieħed minn dawk li baqa' jisħaq fuqha din. Aħna llum il-ġurnata din it-teorija ma nqisuwiex iktar fl-istudji tagħna, aħna l-evidenza turi li l-Malti huwa mnissel mill-armi. Annibale Preca kien kittieb. Kittieb mhux biss ta' materjal lingwistiku kifet bħal dal-ktieb ta' Malta Kananea, kellu sem f'diversi gazzetti li kienu joħorġu fi żmienu. Kien joħroġ il-gazzetta Il-Ħabib tal-Maltin, kienet gazzetta bil-Malti u interessanti il-motto tagħha għallem lil min ma jafx. Fil-fatt kien jiktibha bil-Malti u stess jgħid fl-ewwel editorjal biex jifhmu kulħadd. Kiteb diversi poeżiji ukoll, għandu poeżiji ħrejjef poeżiji. Mbagħad għandu interessanti ħafna poeżiji reliġjużi fost l-oħrajn il-litanija tal-Madonna. Taf li l-litanija tal-Madonna għandha dawk il-versi u xek Madonna tal-ħniena itlob għalina, Madonna safja itlob għalina, eċetera. U kien kiteb poeżija fuq kull waħda minn dawk. Kiteb 48 poeżija fuq hekk, sewwa, li b'kollox jammontaw għal aktar minn 3600 vers, ġifieri meta taqadhom daw il-poeżiji jammontaw kollha fuq il-Madonna għal madwar 3600 vers. Annibale Preca għandu diversi traduzzjonijiet bil-Malti, sewwa. Pereżempju qed niftakar fil-ktieb l-istorja tal-Knisja kien ktieb Oħxwan, kien kitbu Don Bosco, bit-Taljan ovvjament, u qalbu bil-Malti. Għandu diversi kotba, imma interessanti ħafna il-ktieb L-Imitazzjoni ta' Kristu. Dan huwa ktieb magħruf ħafna fl-ambjenti tal-Knisja Kattolika. Kitbu l-awtur oriġinali Thomas Kempis u Annibale Preca kien qalbu bil-Malti fl-1868. Interessanti li dan il-ktieb
għadu joħroġ sal-lum. L-edizzjonijiet, jidilli waslu fl-10 edizzjoni, baqgħu ħerġin u baqgħu dejjem jużaw l-istess traduzzjoni ta' Annibale Preca. B'xorti ħażina, Annibale Preca kien ġab ismu fl-ewwel edizzjoni biss bħala traduttur, fl-edizzjonijiet ta' wara m'hemmx ismu. Allura illum, anke jekk naraw l-aħħar edizzjoni fil-fatt tal-2010, fuq quddiem hemm miktub li t-traduttur mhux magħruf. Fil-verità, it-traduttur aħna nafu li huwa Annibale Preca. Ħanaralek poeżija li kiteb Annibale Preca u qiegħda fi ktieb li kien ħarġu ma' Gian Anton Vassallo. Gian Anton Vassallo kien magħruf ukoll għall-poeżiji, speċjalment għall-poeżiji ċajtiera. Din kien kitibha fl-1961. Jisimha Il-qamar u ommu. Li sidrija kieku tħitlu kien il-qamar talab l-ommu, iżda tkun toqgħodlu sewwa bla tixtir u dritt iżommu. Iddew għajdli qalbi ruħi qaltlu ommu, x'nagħmel bik? Daqqa żżid u daqqa tnaqqas, ħxuna waħda qatt ma fik. Għandu jifhem din il-ħrafa dak li moħħu jdur marriħ, dejjem għandu fema ġdida, ħsib tal-bieraħ għalih xieħ. Minkejja li s-sajt kull ma jmur qiegħed isir xogħol aktar kummerċjali fuq skala industrijali, għadna nsibu lingwaġġ antiku kolorit fuq fomm is-sajjieda Maltin. It-tim tagħna ltaqa' mas-sajjied Jesmark Xikluna u mal-folklorista Giusy Gatt sabiex jitgħallem aktar fuq din is-sena. Jekk insaqsi mistoqsija, x'inhi d-differenza bejn luzzu u kajjek? Jibqgħu ħarsu lejja n-nies. Il-luzzu huwa ikbar minn kajjek u għandu il-poppa u l-pruwa ġejjin għall-ponta it-tnejn li huma. Issa jekk inti ma tafx li huma l-poppa u l-pruwa tista' tipprova tuża l-loġika, ngħidu għall-poppa, tippoppa, ngħidu li ma wara, li mu quddiem jew wara. Mela il-luzzu għandu l-poppa u l-pruwa ġejjin għall-ponta, filwaqt li il-kajjek għandu il-poppa ċatta. Sewa? U tgħidu li għaliex da. Għaliex il-kajjek in ġenerali kien maħsub iktar għas-sajt fl-ibħra interni, fil-portijiet jew fid-daħliet, sewa, fiċ-ċokon fejn ikun hemm forsi sajjiet wieħed fuq. Allura is-sajjiet dar kien ikollu tendenza li jixxabbat minn fuq iċ-ċappa tal-poppa, jgħidula tal-kajjek. U jinżel isfel biex iħares lejn il-baħar. Allura jagħmel ċertu sforz fuq il-poppa tad-dajsa u jekk tkun ċatta ma teħreqx fl-ilma daqskemm teħreq kif kienet bil-ponta. Il-kliem relatat mas-sajt ivarja ħafna bejn raħal u ieħor speċjalment u biex tara d-differenza f'Malta l-kemm ivarjaw tmur għawdex. Id-differenza hija ħafna. Dinha Maltin u Lawċin mhux fis-sajt biss hemm kliem differenti, imma fis-sajt hemm ħafna. Bej familja oħra l-kemm ivarja ftit, normalment meta jkunu minn tal-istess raħal, ikun pjuttost l-istess bħala kliem li jintużaw l-oġġett speċifiku. Issa, il-kelma dajsa wkoll hija interessanti, għaliex huwa daqsxejn waħda diffiċli biex insibu l-etimoloġija tagħha. Jgħinuna Lawċin. Lawċin ta' dari, pereżempju, dawk kienu għadhom iħossu żewġ għajnijiet differenti. Kien hemm il-għajn u l-ghajn. U ċar il-nies tal-Arb u ċertu nies oħra ta' Għawdex kienu jgħidu dħajsa, dħajsa, mhux dajsa. U dik tgħinna biex insibu l-etimoloġija tagħha. U ħafna drabi s'issa li wasalna, jew waslu l-istudjużi sommu, illi id-dħajsa kienet tip ta' oxra tal-baħar. Użata l-iktar fi Spanja Arbija, għax hemmhekk li hemm fdal tal dik il-kelma fit-tifkira komunali, dħajsa. Dan interessanti wkoll għax aħna it-terminoloġija kollha tal-qxur tal-baħar, ħafna minnha hija Taljana jew sqallija, sewa stamnara, majjera, tmun, arblu, pennun, dawn kollha huma ta' nisel sqalli. Li għandna li mhumiex sqalli huma l-kelma dajsa.
il-kelma moqdif u l-kelma ala. Il-ħut li taqbad għalkemm inti dejjem tmur għal oġġett partikolari ivarja għax inti sentendi hemm dik li ngħidula bajkeġġ. Meta tmur għal pixxi spat, inti qed tmur għal pixxi spat, imma fuq il-kont jaqbdu ħut ieħor bħal mill-pastardella, jiġi perjodu li jaħbad għal-ħabta ta' April-Mejju fej tista' taqbad anka lampuki li jkunu kbar, ngħidu aħna jaqbżu 10 kilos, u jinqabad ukoll speċi ta' ton, imma mhux it-ton li aħna nafu bħal kubrita, plamti u hekk. Jekk inti ħadd tmur bil-kont tal-qiegħ jew bil-parit, se intendi ħadd tmur għall-ħutt tal-qiegħ. Dana ħataqbad ħutt bħal ċappullat, xi awwista, xi pagru, trill, ħutt dak li ngħidulu tal-aljotta, jkun dak il-ħutt iż-żgħir bħal sirran, paġell, tkun fil-baxx brieqex jew pakkagalli. U meta tmur bir-rixa ħafna drabi tmur għal ħuta preċiża, x'hekk tmur għat-tombrelli normalment ħatkun armat b'tali mod li ħataqbad dik biss. Meta l-poeta jgħid irrid xlief u qasba għal ħut tal-qiegħ, pereżempju, dari waħda mill-ewwel affarijiet li kien jagħmellek missierek kienet ikun xlief. Ix-xlief illum ħafna drabi jafuh bħala il-ħarira. Imma dik ħarira mhux ix-xlief, ix-xlief kollox huwa is-sufra. Il-ħarira mkebba mas-sufra, ċomba imdaħla fil-ħarira u sunnara marbuta mal-ħarira. Dak huwa kollu kemm hu ix-xlief. Sawa, il-qasba hija l-qasba u l-qasba jkollha magħha imdendel xlief ukoll. Dawn kienu l-aktar affarijiet komuni fir-raħal, kienu jitħku bik it-tfal ta' sħabek fil-bita tal-iskola, jekk inti ma tkunx taf x'inhu xlief, ma tkunx taf x'inhu burqax, pereżempju, jew qatt ma qbad xi għarusa mill-baħar. Illum naħseb li għandna bżonn nerġgħu nagħtu daw it-terminoloġija u dar-rapport kemm mal-baħar, kemm mal-art, kemm mas-sema lin-nies għax naħseb illi qed jintilfu. Teżi tagħha, Martina Meli ħadmet fuq app bil-Malti bilan li tħaffef it-tagħlim tal-sinna għal studenti tal-primarja b'diffikultajiet fit-tagħlim. Imma fiex issarraf sewwa sew din l-app? L-app jisimha Għallimni Kelma, għandha 3 users differenti, għandek l-edukaturi, il-ġenituri kif ukoll l-istudenti. L-istudenti jilagħbu l-lob li huma bil-Malti kif ukoll għandek il-funzjoni li teqleb għall-Ingliż, għandek il-text to speech, għandek hints li jistgħu jiġu konfigurjati mingħand l-edukaturi jew il-ġenituri. U mbagħad għandek dawn l-edukaturi jew il-ġenituri li jistgħu jikkreaw il-livelli u l-lob adattati għall-istudenti tagħhom, kif ukoll jikkonfigurjaw ġifieri settings jkunu adattati għall-istudenti, ġifieri tailor-made. L-għonet ikollok l-edukatur li jikkrea account tiegħu u mbagħad ikun jista' jikkrea account għall-istudent u għall-ġenitur. Jiġifieri jdaħħlu l-isem il-kunjom, xi noti wkoll fuq l-istudent u jdaħħlu jekk l-istudent għandux bżonn hints jew translations, ġifieri fejn ikun jista' jeqleb bil-Malti għall-Ingliż. U mbagħad minn hemmhekk ikollu l-account u l-istudent jista' jidħol u jilgħab il-logħb. U l-ġenitur ukoll jista' jara l-istudent kif inhu sejjer, l-istess kif l-edukatur jista' jagħmel. Hemm 5 tipi ta' logħob differenti, għandek eżempju sentenza staqsik mistoqsija dan x'annimal hu u għandek ritratt stampa ta' kelb. U l-istudent irid jagħżel eżempju qattus, kelb, fenek, so jagħżel minn dawk u jista' jqleb mill-Malti għall-Ingliż. Għandek ukoll qabbel, ġifieri jkollok eżempju l-opposti, għandek mara u rrid taqabbel il-kelma raġel mal-mara jkollu ġifieri lista ta' kliem. Hemm ukoll kif jikteb kelma, ġifieri jkollok ritratt ta' siġra u jistaqsik kif tikteb din il-kelma. U hemm ukoll tal-kolonni ngħidilha, ġifieri jkollok maskil u femminil, jkollok lista ta' kliem u kemm tqiegħdhom fil-kolonna tajba.
L-app immirata supposta l-tfal tal-primarja li għandhom disabilitajiet intellettwali, imma kif inhi tista' tintuża wkoll tfal ta' sekondarja, barranin, jew adulti li ma tantx jafu Malti, so jistgħu jitgħallmu Malti minnha. Xewqa kieku li nkompli naħdem fuqha u nista' ngħin lis-soċjetà għax kif qedlek ma teżistix xi ħaġa bħal di, hawn ħafna nuqqas imma hawn ħafna bżonn tagħha, ġifieri dan huwa pass sabiex nimxu aktar quddiem affarijiet hekk. Reliġjonijiet u razz differenti, soċjetà l-istess imma konfliġenti. Arrokna li jmiss, se nlaqgħukom ma' Stereotipi, band Maltija li qed tipproduċi l-mużika bil-sinna. It-tim tagħna tkellem ma' din il-band dwar il-kompożizzjoni u l-kitba ta' materjal bil-Malti u dwar ir-reazzjonijiet tas-semmija lokali. Fejn istankun apprezzat, ħodni fejn istankun mhux iġġudikat, għax jiena differenti. Bħala Stereotipi bdejna fl-2017, ġeneru li ndoqqu u varja bej pop, rock u anka blues. Però dan l-aħħar qed nesperimentaw b'ħsejjes differenti u qed immorru iktar lejn kontemporanju. Niktbu mużika bil-Malti għaliex primarjament toġobna l-lingwa, ma parti jekk naraw li l-lingwa tmur tajjeb ħafna mal-mużika. Ġifieri llum il-ġurnata saret kważi kurrenti li tkanta bil-Malti, ġewwa Malta ovvjament. Narawha interessanti ħafna u narawha li tmur ħafna mal-mużika, speċjalment meta l-mużika tkun iktar fuq stil modern. Nemmnu li l-lingwa Malti hija sabiħa ħafna. U xejn se waqaf dak li għandna, żomm li dissew titlaqni. Il-kliem ivarja, ġifieri ivarja fl-istil, ġieli ivarja fil-metafori li nużaw, pereżempju, xi kultant f'ċertu kanzunetti nużaw metafori li forsi mhux kulħadd jifhimhom, forsi jifhimhom biss l-awtur, però f'kanzunetti oħrajn nkunu iktar diretti. Bħal pereżempju f'kanzunetti bħal Intu jien ħriġnija ftit snin ilu u kanzunetta riċenti bħal Differenti, inkunu qegħdin il-lirika li ktibna hija iktar diretta ħanejdu hekk. Però mbagħad hemm kanzunetti li oħrajn li trid taqrom darbtej il-lirika biex tifhem x'inhu jingħad. Nagħmlu l-puri għax raġuni jew sens komun Is-suċċessi ewlenin huma primarjament il-kanzunetti li noħorġu, imma l-ikbar suċċess huwa dak li ikonna s-semmija qegħdin jisimgħu il-mużika tagħna fl-aħħar mill-aħħar, għaliex il-nut li toħroġ kanzunetta jew mużika jekk ma tkunx apprezzata, imma minn dan ma kenniex ingergru għaliex il-mużika tagħna hija milquha tajba ħafna mill-pubbliku. Kont immur ma' xi erba' ħbieb u anke xi tlajt ma' nanti. Repubblika strada merkanti għal fuq il-barrakka ta' fuq jew fuq il-monti
immissu ma' temi li għandhom xaqsmu ma' mħabba, temi oħrajn bħal huma it-tama. Għandna diversi kanzonetti li jitrattaw fuq it-tama li għandu jkollu l-bniedem fil-ħajja. Temi iktar feliċi, temi kurrenti. Ġieli nitlu wkoll f'xi kontroversi wkoll bħalma huma l-kostruzzjoni u l-bini eċċessiv. Però kif qed ngħid immissu ma' temi differenti li naħsbu li jolqtu l-pubbliku ġenerali. Lil-kol differenti Mawdu funjoni ta' pajjiż indipendenti Ħodni fejn nista' nkun apprezzat Ħodni fejn nista' nkun mhux iġġudikat Għax jiena differenti Għax inti differenti Bosta Maltin jafu lil George Peresso bħala isem u leħen ewlieni fl-istorja tax-xandir ta' pajjiżna. B'dana kollu, Peresso huwa wkoll kittieb ta' diversi kotba f'ġeneri differenti, kif nistgħu naraw fir-rokna li jmiss. Nista' ngħid li jiena twilit bħala kittieb għax qabel tnissilt bħala arrej u semmeħ. Kont nisma' lil ommi taqrali l-kotba, kont inħobb naqra, nisma' l-istejjer fuq ir-Rediffusion, nisma' il-programmi tal-literatura tar-Rediffusion, u mbagħad komplejt permezz ta' l-allima li kelli kemm Malta u kemm barra ġejt kuntatt ma' kittieba li huma biex ngħidlek il-krema tal-letteratura Ewropea. Kien b'dak il-mument li nista' ngħid illi jiena sirt vera awtur meta inqtajt minn dak li huwa tradizzjonali u bdejt aktar inkun konxju ta' dak li kien qiegħed jinkiteb barra speċjalment tal-letteratura mhux biss Ingliżi u Amerikana imma wkoll Taljana u Franċiża u dana minni awtur. Fil-poeżija għandek aktar intimità. Il-poeta li jiċċensura lilu nnifsu aħjar ma jikteb xejn jew inkella jmur ibiħ il-karawett. Hemmhekk fil-poeżija trid tkun miftuħ f'dik li huwa sentimenti tiegħek, f'dik li hija spiritwalità tiegħek, f'dik li hija senswalità tiegħek, f'dawk li huma il-ħolm tiegħek. Fin-novelli jew kella fir-romanzi jiena nħobb nikteb kemm dawk li huma storiċi, imma l-istorja nagħmilha b'tali mod illi mhux nirrakkonta l-istorja ta' żmien, pereżempju bħal Qassis tal-Belt li hija bbażata fl-1849, imma toħroġ indirettament b'mod laterali mir-rakkont. B'mod partikolari mbagħad inħobb il-kotba, in-novelli illi joħorġu l-intimità tiegħi, il-konflitt tiegħi, l-ispiritwalità tiegħi. Bħalma huma wara kollox l-aħħar romanzi li ktibt, Il-Wiċċ Ieħor u L-aħħar Warda. Jiena għalkemm ma nemminx illi l-awtur miet kif jgħidu ċertu kittieba, imma il-vera romanz għatmu għal-est, għatmu għakomplut, speċjalment dawka il-romanzi li huma marbuta mal-filosofija tal-ħajja. L-aħħar Warda semmejtu li huwa l-autobiografija ta' ħsibijieti. L-awtur mhux qiegħed hemm bħala moralista, bħala pedagogista biex jallem, imma biex jipprovoka. U hemmhekk il-ktieb isir tal-qarrej, irid jipprovokah, irid iqanqlu, ma jħallihx indifferenti. Il-ktieb mhux miktub biex tuħ pjaċir bih tgħidha rajtu f'nifs wieħed, imma biex iħallik bla nifs. Ma fl-istess ħin iħallik taħseb. Kif bdejt permezz ta' kodba tfal, Karamella Karamellu, Kikku Sika, li huma kodba illi ġejjin minn żmien ix-xandir bil-programmi televiżivi tiegħi, illum qiegħed nispiċċa naħseb ħajti
permezz ukoll ta' ktieb ta' tfal. Huwa ktieb li għalkemm huwa miktub għat-tfal wieħed irid jaqra kif ngħidu bl-Ingliż between the lines għaliex hemm xi ħaġa bħal huwa Pinocchio pereżempju, illi jgħod mhux biss tfal imma wkoll jgħod tal-kbar, kemm għal dawk li ħasbu li kibru wisq u kemm għal dawk li jħossu li għadhom tfal. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.